Frame-up mill-Partit Laburista. Reġgħet kienet din ir-reazzjoni ta' Austin Gatt għall-emails li jirreferu għal kuntratti ta' żejt u li fihom jissemma hu bħala Ministru. Is-sibt wara nofsinhar f'konferenza tal-aħbarijiet fid-Dar Ċentrali fl-isfond tal-logo Futur fis-Sod, Austin Gatt qal li l-Gazzetta Malta Today qed tiġi immanipulata u l-emails ippubblikati fuq din il-gazzetta huma parti minn dak li qed jallega li huwa frame-up kontrih mill-Partit Laburista. Jiġifieri, jew il-Malta Today ta' Xavier Balzan u Roger De Giorgio ġiet manipulata mill-bidu sal-aħħar. U minn min kellu interess jagħmellek frame-up. Jew inkella u nispera li mhux hekk, il-Malta Today kienu voluti implikati fil-frame-up innifsu. X'tikkummenta? Il-premessa tkun favur tagħhom, ġifieri li jaġixxew imbuona volontà. Li kienu manipulati. Li kienu manipulati minn xi ħadd ieħor. Wara li saru dawn l-allegazzjonijiet fil-konfront tal-Malta Today, derdieħel għal konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Nazzjonalista id-direttur maneġerjali ta' din il-gazzetta Xavier Balzan. F'intervent li għamel Balzan għamela ċara illi s-sors li għaddielu l-emails ippubblikati ma kienx xi politiku, wis anqas politiku mill-Partit Laburista. Is-sors, iż-żewġ sorsi huma nies li huma nies terzi persuni laqqas remotament marbutin ma' xi karru politiku jew kellhom da. Għal każ tal-emails li tissemmi int, jiena hawnhekk quddiem kulħadd qed ngħidlek li jiena ipprintjajt l-emails minn fuq hard disk u jiena kont attent ukoll li ma nagħtix minn dawk il-mijiet ta' emails li jiena stess ipprintjajt, eċetera, eċetera. Intant fil-waqt li għamel dawn l-akkużi kontra il-Malta Today, Gatt ma ċarħax il-kontenut tal-emails fejn jissemma huwa bħala Ministru. Saqs il-Pulizija mhux lili. U l-kontenut tal-emails imma huwa veru jew fals? Kif nista' ngħidu jien? Fl-istess ħin wara li fil-jiem li għaddew sab l-appoġġ inkondizzjonat tal-Prim Ministru, is-sibt wara nofsinhar Austin Gatt innifsu iddikjara li dwar dan l-iskandlu taż-żejt għandu wkoll bħal dejjem l-appoġġ sħiħ tal-Partit Nazzjonalista. Qed nifhem sewwa lil fatt li llum għamilt din il-press conference hawnhekk fid-Dar Ċentrali u mhux fil-Ministeru għandek l-appoġġ illum tal-Partit Nazzjonalista? Jiena niftaħar li għandu l-appoġġ tal-Partit Nazzjonalista. Mistoqsix qalulu sħabu l-Ministri tal-Kabinett wara illi jismu ħareġ fil-beraħ fl-emails dwar dan l-iskandlu, Gatt wieġeb illi il-Ministri qalulu biss illi One News huwa giddieb. Saqsin l-opinjoni tagħhom qed ngħidilek, illi One News qed jikdeb, dik l-opinjoni. Fil-konferenza tal-aħbarijiet One News taqsaw wkoll lil Austin Gatt jekk il-kont bankarju moħbi li għandu fl-Iżvizzera jinkludihx fir-return tal-income tax. B'Gatt wieġeb illi dan mhuwiex affarijiet tagħna. Il-flus tal-kont fl-Iżvizzera, inti ddikjarajthom fir-return tal-income tax tiegħek? Naħseb l-income tax u x'nagħmel jien huwa affarijiet tiegħi u mhux affarijiet tiegħek. Skont Austin Gatt dan il-kont bankarju fl-Iżvizzera qiegħed hemm biss biex jieħu dividends. David, meta inti tinvesti f'fondi u f'shares, għandek capital appreciation, għandek dividends. Fl-aħħar net One News staqsa lil Austin Gatt kif jista' wieħed jemnu li mhux jaħbi affarijiet oħra wara li għal 8 snin sħaħ ħeba dan il-kont bankarju fl-Iżvizzera. Minflok wieġeb Gatt ipprova jdawwar il-mistoqsija fuq il-ġurnalisti ta' One News. Garanzija li aħna jista' jkollna li kif ħbejt dan il-kont inti mhux qed taħbi xi ħaġa oħra. Tajba tid-domanda. Għajdli inti x'taħseb li għandi u nirrispondik.